Where Tomorrow Takes Roots. Din hija tema ta' tillet edizzjoni tal-Agrifair li tibda l-ġimgħa tibqa' dejja sal-ħadd fiċ-ċentru għall-Firri Konvenzjonijiet f'Taqali. Matul il-firra ser titħabbar ukoll white paper dwar il-futur tal-agrikoltura, bil-għan li tinġabar il-fema tal-pubbliku tal-operaturi fis-settur dwar id-direzzjoni li għandu jieħu dan il-qasam fis-snin li ġejjin. Waħda propju mid-domandi li qegħdin saqsu fil-white paper hija propju din fejn iridu morru l-qudiem fis-settur agrikolu. Naħseb li hemm bżonn nisimgħu iktar mill-poplu, min-nies, mill-konsumaturi b'mod speċjali daw kollha li jipproduċu sabiex finalment aħna naraw x'inhi l-aħjar politika għal dan is-settur. L-Agrifair ser tinkludi programmi flux fuq 30 b'attivitajiet edukattivi, wirijiet, diskussjonijiet u inizjattivi il-kol marbuta ma' setturi tal-bidja, sajdu produzzjoni tal-ikel. Fl-aħħar edizzjoni żaru l-firra madwar 60,000 persuna. Id-direttura s-servizzi ta' support Estel Sant qalet li attività ġdida li mistennija tattira interess u entużjażmu hija irkant ta' bejjem żgħar. Din hija l-ewwel darba f'Malta li ħajsir irkant tal-erieħ. L-erieħ huma baqar żgħar li aħna xtrajnihom mill-Ġermanja ħanġibuhom hawnhekk il-ġimgħa filgħaxija u ser ikun qed isir auction irkant minn irkantatur professjonali Ġermaniż u ovvjament dawn l-erieħ ħajinbijaw ir-raħħala li huma rreġistrati mal-Ministeru. Il-flus kollha li ħajnġabru minn dan l-irkant ser imorru għal Malta Community Chest Fund. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd qalet li l-firra tibqa' opportunità biex il-pubbliku jersaq eqreb lejn il-ħidma tal-bdiewa s-sajjieda. Jiżdied ukoll għarfien dwar prodotti lokali. Il-firra tiftaħ nhar il-ġimgħa u dħul ikun bxejn għal kulħadd.